Il-proġett tat-turbini tar-riħ f'Witrini fil-limiti tar-Rabat, proġett imħabbar fl-2009 minn Gvern Nazzjonalista, ġie abbandunat u mhux se jsir. Dan ġie żvelat mill-Gazzetta Kulħadd fejn intqal li b'mod uffiċjali il-Gvern informa lill-Awtorità tal-Ippjanar li mhux se jipproċedi bil-pjan tal-amministrazzjoni preċedenti f'Witrini. Dawn it-turbini tar-riħ kienu se jikkontribwixxu għaż 0.4% biss mill-mira ta' 10% ta' enerġija rinnovabbli imposti mill-Unjoni Ewropea. Skont esperti fis-settur, dan il-persentaġġ kien ser ikun żgħir wisq meta mqabbel mal-isfreġġju ambjentali kbir b'dannu enormi għal bdiewa residenti tal-Baħrija u l-Imtaħleb. Dan minbarra l-impatt viżwali fuq postijiet ta' wirt storiku fosthom l-Imdina u l-Palazz tal-Verdala. Fl-2009, Joseph Muscat, dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni, kien iltaqa' mal-bdiewa f'Witrini u kien tkellem magħhom dwar kif Gvern Nazzjonalista ta' Lawrence Gonzi, Simon Busuttil u George Policino kienu wieħed turbini tar-riħ fuq il-baħar, iżda madankollu mara l-imtieħen fuq l-art mingħajr ma kienet saret ebda konsultazzjoni mal-bdiewa u r-residenti. 12 turbina f'Witrini kellhom jiswew bejn 13 u 18 miljun euro u kellhom isiru għal bejn 20 u 25 sena, fejn kienet se tittieħed medda kbira ta' art fosthom ta' bdiewa. Il-ħsieb tal-Gvern preżenti li jwaqqaf dan il-pjan ġie bi ħsieb hekk kif issa pajjiżna għandu strateġija ċara ta' kif se jintlaħqu l-miri ta' enerġija rinnovabbli.